5 kumpaniji minn oqsma differenti tal-industrija kreattiva se jgawdu minn għajnuna finanzjarja ta' 50,000 euro kull wieħed biex ikomplu jiżviluppaw il-qasam tagħhom. Il-kumpaniji magħżula joperaw fl-oqsma tal-iżvilupp tal-video games, il-litteratura, il-films, l-arti viżwali kontemporanja u l-arti performattiva. Id-direttura l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti Tony Attard għalli kull settur se jkollu l-fondi biex jiżviluppa l-industrija tiegħu bla ebda xkiel. L-ikbar sfida li jkollok fi żvilupp ta' industrija li għadha żgħira ħafna hija l-kompetizzjoni interna. U ħafna drabi din hija industrija li huma individwi, persuna waħda jew tnejn. U allura ħafna drabi l-għaqda iġib is-saħħa. Mela issa hemm vuċi tista' tgħid mill-industrija. Mhuwiex biss il-servizz pubbliku l-istat illi qiegħed jimbutta settur partikolari, imma li l-industrija stess tista' tiżviluppa lilha nnifisha. Il-President tal-Malta Video Game Studio Association, Stephen Caruana, qal il-fondi se jgħinu l-assoċjazzjoni ta' tisem is-settur tal-iżvilupp tal-video games li hi kompletament separata minn dak tal-iGaming. Ħankunu qed nindirizzaw partikolarjament il-nuqqas ta' dak ngħidilhom jien business skills li għandhom ċertu entrepreneurs żgħar jew nies forsi fl-industrija kreattiva li forsi mhumiex daqshekk esposti mal-kamp ta' forsi industrija internazzjonali. Allura nippruvaw niddiljaw ma' dawn l-aspetti billi ntuhom dawn l-skills neċessarji, aċċess għal mentors nies biex jgħinuhom. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li dawn il-kumpaniji diġà ġabu madwar 36 espert biex jgħinuhom fl-iżvilupp tal-industriji kreattivi tagħhom. Wara li tħabbru l-kumpaniji li se jibbenefikaw, saret diskussjoni bejn rappreżentanti tal-kumpaniji biex flimkien jiddiskutu l-futur tal-industrija artistika ta' pajjiżna.